Mat-tokki ta' nofs il-lejl fl-ewwel ta' Jannar 2024 pajjiżna kien lest biex jilqa' s-sena li fiha ċċelebrajna s-60 sena tal-indipendenza ta' Malta, il-50 sena Repubblika u l-10 snin bħala membri fl-Unjoni Ewropea. Iżda ftit konna qed naħsbu x'sena mqalba kien se jkollna, sena li fiha rajna minn kollox, minn ex-Prim Ministru jitressaq il-qorti għal konferma ta' Roberta Metsola bħala President tal-Parlament Ewropew. Sena li fiha rajna 4 omiċidji, dak ta' Eric Borch fl-ewwel tas-sena, Sandra Ramirez fit-13 ta' Jannar, id-delitt ta' Jasmine Gatt illi seħħ f'Monte Carmeli u l-każ xokkanti ta' Nicolette Girishi illi inqatlet f'Awwissu. Ma' dawn il-każ tal-Kolumbjan illi tqatta biċċiet wara li nstab mejjed f'appartament. Lilin mill-kronika l-2024 kienet is-sena tal-elezzjonijiet, mir-ritorn ta' Donald Trump għall-elezzjonijiet tal-MPs, bis-suċċess tal-Partit Nazzjonalista u ta' Bernard Grech iġibu magħhom spiritu mġeddet fost l-elettorat li qed jinħass anke fis-surveys. Kampanja li kienet koordinata minn Carl Guder u li fissret suċċess ukoll għall-Partit Nazzjonalista anke f'diversi kunsilli lokali fejn kiseb lura il-maġġoranza. F'nofs dik il-kampanja elettorali, il-kriżi interna tal-Labour b'Roberta Bela jitlef il-kontroll assolut tal-partit, tant illi nies bħal Manuel Kuxkiri u Jason Mikallef spiċċaw isejħu lil partitarji quddiem il-qorti sabiex jagħtu l-appoġġ tagħhom lil Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Keith Schembri, akkużati bil-frodi tal-Vitals. Sena li fiha ma tkellimniex biss dwar l-iskandlu tal-isptarijiet, kien hemm ukoll l-iskandlu tal-mara ta' Clayton Bartolo, l-allegazzjonijiet ta' frodi fl-irmiġġi tal-Imġar Għawdex u r-rekit ta' Identity Malta. Kienet ukoll sena ta' kontrasti minn rekord ta' temperaturi għoljin għal rekord fjum il-miliet li kien l-aktar wieħed kiesaħ fl-aħħar 10 snin. Kienet sena li fiha rajna numru rekord ta' fkieren ibejtu fuq il-bajjiet tagħna u s-sena li mmarkat il-breakthrough għal kantant xkejken Ramirez Xiberras. Sinifikanti dak li għamel l-awwim Nila Ġus illi bla dubju se jibqa' jiftakar l-2024 bħala dik is-sena li fiha kiser rekord dinji għall-itwal qawma f'baħar miftuħ fuq distanza ta' 142 km.